kien iffirmat ftehim li permezz tiegħu f'pajjiżna twaqqaf iċ-ċentru ta' eċċellenza l-istati żgħar membri tal-Commonwealth. L-iffirmar tal-ftehim seħħ fin New York mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella u Segretarju Ġenerali tal-Commonwealth Baroness Patricia Scotland quddiem rappreżentanti mill-istati membri tal-Commonwealth biex bekk dak li qablu dwaru l-mexxejja meta pajjiżna ospita l-laqgħa taċ-ċogem se jibda jseħħ. L-għana ċentru ta' eċċellenza u li jgħin pajjiżi żgħar jirkupraw minn diżastri naturali, jindirizzaw aħjar id-dejn fil-waqt li jiżdied l-involviment tan-nisa. Kien 3 snin ilu li pajjiżna ressaq din il-proposta u dan fil-laqgħa taċ-ċogem li saret fi Sri Lanka. Fuq medda ta' 3 snin, pajjiżna s-Segretarjat tal-Commonwealth se jkunu qed jikkontribwixxu aktar minn 400,000 euro f'dan il-proġett. Il-Gvern Malti se jkun qed jagħti 100,000 euro fl-ewwel sena li ċ-ċentru jibda jaħdem, filwaqt se jkun qed joffri riżorsi umani u faċilitajiet minn fejn jopera. Se jkun ibbażat il-Belt Valletta u se jibda jopera minn Diċembru. Min-naħa l-oħra s-Segretarjat se jagħti 100,000 sterlina fis-sena fl-ewwel 3 snin, inizjattiva konkreta li tajn l-istati żgħar fih dan il-Commonwealth. Iċ-ċentru se jkun immexxi minn board ta' diretturi u li tmun tiegħu se jkun hemm il-Gvern Malti. Se jiffoka fuq l-importanza li tiżdied il-komunikazzjoni bejn il-pajjiżi membri li jingħata taħriġ fejn għandha x'taqsam diplomazija, governanza tal-oċeani u għajnuna lin-nisa biex jidħlu fix-xena.